Ħafna huma imħasba li Robert Abela m'għandux l-umanità u l-umiltà neċessarji biex imexxi. Tansaħħu l-editur tal-Journal Times of Malta fil-ħarġa ta' tlieta kif insista li l-Prim Ministru Robert Abela 4 snin wara il ħadd mexxija tal-pajjiż għadu qed jirraġuna u jaħseb ta' avukat minflok ta' politiku mexxej ta' pajjiż. Bl-aġir tiegħu juri kif jaħsebha dwar il-governanza, is-solidarjetà soċjali u l-ġustizzja. Fl-editorial intqal kif Abela qed jibqa' jirrifjuta li jagħmel apoloġija wara l-instamp li kiser l-etika fuq sempliċi riklam fuq Facebook. Kif il-Kummissarju tal-Standards talbu jiskuża ruħu bekk kien jalaq il-kasem. Episodju simili kien seħħ mal-Ministru Klaj Karwana li dan tal-aħħar kien aċċetta u għamel apoloġija. Madankollu, il-Prim Ministru qed jibqa' jsabbat saqajh u sansitra xeħet il-ħtija fuq il-persuni li produċew il-filmat minflok refa' responsabilità. Fil-waqt li fil-każ tal-inkjesta ta' Xampol Sofija li tiddur iddeskrivija bħala masterclass ta' kif m'għandekx tagħmel l-affarijiet. Fatt illi wera kemm il-Prim Ministru huwa maqtuħ mill-empatija man-nies. Minkejja lajta ta' poplu sħiħ Abela kien baqa' jirraġuna ta' avukat iżda kien sforzat jagħmel U-turn wara illi eluf ta' persuni ħonqu Pjazza Kastilja biex jipprotestaw. L-editur jisħaq li anke fil-każ ta' Mirjam Paċ Abela kien iddeċida li jimxi b'mod legali ta' avukat u mhux wieħed ta' Prim Ministru empatetiku illi iħoss il-polz tan-nies l-istess fejn tidħol l-immigrazzjoni. Bl-editur jisħaq illi tul dawn is-snin Robert Abela wera insensittività kbira. Insensittività illi saħansitra diversi deputati laburisti jisħu li għandhom jimxu u jaħdmu bl-emozzjoni u mhux b'mod legali biss. L-editur item jgħid illi fil-waqt li ma jkunx ġust illi jiddeskrivi lil Abela bla qalb huwa minnu illi għandu bżonn jara x'inhuma l-prijoritajiet tiegħu u jara illi jġib il-kompassjoni u l-umiltà qabel kollox.